F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali fejn beda jressaq il-proposti tiegħu f'din il-kampanja elettorali, il-kap nazzjonalista Alex Borch reġa' nqabad ma jafx id-dettalji bażiċi dwarhom meta mistoqsi b'mod speċifiku minn One News. Waqt li s-suġġetti trattat kien il-qasam tas-saħħa lokali hawn ħareġ ukoll kif il-kandidat nazzjonalista, il-kururgu Rejgat, għandu l-itwal lista ta' stennija l-operazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei kif ammetta hu stess. Sa dan it-tant Alex Borch propona fost il-miżuri tiegħu li jiffaċilita l-proċess biex aktar barranin jiġu jaħdmu fostna. Minkejja dan ma kienx jaf iwieġeb kien se jkollna bżonn iżjed ħaddiema, inkluż biex jellimhom, iħaddimhom jew minn fejn se jkun qed iġibhom. Il-ħaddiema barranin li jkollna bżonn ġewwa l-isptarijiet inġibu ovvjament dak ikollok id-dettalji f'ħin u Meta proponna li joħloq sptar fit-Tramuntana ta' Malta simili kif diġà kien ippjana li jagħmel il-Gvern wara l-ħolqien taċ-Ċentru Reġjonali tas-Saħħa Ċensu Mowran f'Raħal ġdid, il-Kap Nazzjonalista ma identifika l-ebda post fejn kieku jsir. Rigward post speċifiku għandna però ovvjament dawn jiġu murija fil-ħin opportun. E kif marċivejna l-ebda risposta minant il-kap f'konferenza oħra organizzata mill-Partit Nazzjonalista fl-istess jum fuq l-istess suġġett, staqsejna lil kelliem ewlieni nazzjonalista għal kura preventiva u primarja Ian Vassallo Ħaġi. Dan wara li sal-ħamis stess u mar fuq ix-xandir nazzjonali jgħid l-aħbar fejn se jkun dan l-isptar aħjar iħabbar għall-Kap Nazzjonalista. Iżda l-Ħaġi u lanqas il-kap ma tawna tweġiba ċara u qalilna biex nistennew u nagħtuhom ċans. Bil-fixla saħansitra ħawat il-jum tal-kampanja, anke jekk din għadha biss fil-bidu u qalilna li għadna fit-tieni jum meta l-ħamis kienet it-tielet ġurnata. Fejn se jkun dan għax naħseb il-kap tal-Oppożizzjoni ta' Malta kif ġa tkellimna għandna l-lokalità, għandna l-post, ħajkun qegħdin ngħidulek kollox. Il-bieraħ taftuni anke l-costings tajnikom il-costings ħajkollna 60 sodda. Ma tafux fejn ħajkun Partit Nazzjonalista tista' tgħidulna. Saqsew kollegi tiegħi kol mhux jiena biss qed insaqsi ma għaliex vera tinkwetakom dan il-proġett għaliex proġett innovattiv u vera ta' kwalità. Ħadkun taf kollox. Illum it-tieni ġurnata tal-kampanja tagħtina ċans. Sa dan it-tant fl-ewwel konferenza l-kandidat nazzjonalista fuq it-tielet u l-10 distrett, il-kirurgu tal-ortopedija Rejgat, ammetta li għandu l-akbar waiting list ta' pazjenti li qed jistennew operazzjoni fl-Isptar Mater Dei. Il-waiting list famuża tiegħi kien hemm żmien jien mill-orthopedic surgeons li kien hemm kollha jiena kelli l-ikbar waiting list. Mistoqsi minn One News kif jaħseb li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jilqa' għal din il-lista ta' stennija meta fl-istess waqt għandu kandidat b'lista twila taħt ir-responsabilità tiegħu. Gad ġab l-iskuża li issa hu ġiet-tieni fil-lista għax xi ħadd ieħor għandu waħda itwal minn tiegħu. Dal-aħħar ovvjament jiena ġejt second league għax kien hemm xi ħadd ieħor li kellu waiting list ikbar.